Il-qorti ma sabet l-ebda termini offensivi jew insolenti f'applikazzjoni li kienet ippreżentata mill-Avukat Ġenerali li talbet investigazzjonijiet dwar tapes li ġew leaked li kienu jikkonsistu minn konverzazzjonijiet irreġistrati b'mod sigriet mill-middleman Melvin Teuma. Din id-deċiżjoni ħarġet mill-qorti kontra l-avukati tal-imprenditur Jorgen Fenech li ppreżentaw sottomissjonijiet bil-miktub u għamlu numru ta' argumenti fejn esprimew tħassib dwar il-fatt li l-prosekuzzjoni waqt li ħeġġet investigazzjonijiet dwar il-leaks naqset milli tistudja allegazzjonijiet ferm iktar serji li qed joħorġu mill-istess recordings ta' Teuma dan brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-avukati ta' Jorgen Fenech oġġezzjonaw għal ċertu lingwaġġ offensiv jew insolenti fil-konfront tagħhom li allegatament jidher fl-applikazzjoni tal-Avukat Ġenerali u ddikjaraw li dawn it-termini kienu jammontaw għal disprezz tal-qorti. Madankollu l-qorti konkludiet li hija ma sabet l-ebda termini bħal dawn li jistgħu jiġu deskritti bħala offensivi. Din il-kwistjoni ħarġet wara l-pubblikazzjoni fuq pjattaformi online ta' 5 recordings bejn Johan Cremona sieħeb fin-negozju ma' Jorgen Fenech u l-middleman Melvin Teuma li jingħata l-maħfra presidenzjali. Ir-recordings imtella permezz ta' profil anonimu maħluq fit-8 ta' Awwissu kienu fost dawn li nstema' wara bibien magħluqa fil-kompilazzjoni li għaddejja waqt seduta ta' 22 ta' Lulju li għadda. Dawn il-leaks waslu biex saret applikazzjoni mill-Avukat Ġenerali, applikazzjoni simili ġiet ippreżentata mill-familja Caruana Galizia. Il-Maġistrat Rachel Montebello ddikjarat dawn il-leaks bħala kundannabbli u sfida diretta lill-awtorità tal-qorti. Il-Maġistrat ordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga dawn il-leaks.